Aktar minn 50,000 persuna laqgħu s-sena l-ġdida fiċ-ċelebrazzjonijiet li jittellaw bħala parti mill-programm Christmas in the Capital imtella mill-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta. Dan il-kunċert imtella fi Pjazza San Giorgio ra sem ta' numru kbir ta' kantanti u mużiċisti Maltin Blara and the Juke Boys Band wara imbagħad ħadet irridni f'idea The Palace String Orchestra mmexxija minn Ryan Polabela flimkien ma' line-up ta' wħud mill-aqwa kantanti lokali li fosthom kien hemm Aidan Druckard, Klinsman, Jasmine, Megan May, Sara Bonnici kif ukoll Emma Muscat bħala mistiedna speċjali. Eżatt qabel it-tokki ta' nofs il-lejl imbagħad il-preżentaturi flimkien ma' DJ Kuroma u DJ Miki ferħu lil folla fil-belt u lil dawk li kienu qed isegwu live minn fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali b'mużika mill-aqwa b'effetti speċjali fuq il-park u blob tan-nar fejn ingħata bidu kif jixraq lis-sena 2024. Il-preżentaturi ta' din is-serata kienu Ron Terin Mamo Ċefaju kien Kutajjar. Iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali ta' lejliet l-ewwel tas-sena ġew organizzati minn G7 Events biftehim ta' sħubija għall-avvenimenti u inizjattivi fuq skala kbira mal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Intant fi Pjazza Indipendenza fir-Rabat Għawdex ukoll ittella spettaklu li laqa s-sena l-ġdida u li ra sem ta' Jolin Semin u l-band tagħha. Il-band The Capitals flimkien mal-kantanti Osilino, Elisa Stellini, Gejla Tart, Alexa Mikallef u Francesca Xiberras, il-DJ Ryan Spiteri u l-mistiedna internazzjonali Venga Boys bħala parti mit-tur tagħhom fiċ-ċelebrazzjoni ta' 25 sena ta' mużika bla waqfien. Dal-ispettaklu tella bħala parti minn Christmas in Gozo li tella mid-Direttorat tal-Wild Kulturali fih dan il-Ministeru għal Għawdex.